Kien eżatt 40 sena ilu, fit-13 ta' Mejju tal-1981 meta fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan kien seħħ attentat taqtil fuq il-Papa Ġwanni Pawlu II. F'Mejju ta' 40 sena ilu ftit iktar minn sentejn minn meta ġie elett bħala l-264 Papa fl-istorja tal-Knisja Kattolika, Ġwanni Pawlu II kien ħareġ isellem lin-nies fi Pjazza San Pietru u hemmhekk seħħet l-isparatura li laqtitu f'żaqqu f'minkbu tal-lemin u f'subaw il-werrej ta' idu x-xellugija. Ma l-isparatura l-Papa Ġwanni Pawlu II waqaf fuq is-segretarju tiegħu u minnu fih tqiegħed f'ambulanza li ħaditu malajn lejn l-isptar. It-tobba kienu qalu li l-kundizzjoni tiegħu kienet kritika ħafna minħabba li kien tilef ammont kbir ta' demm u saħansitra kienu għamlulu l-griżma u tawh l-aħħar sagramenti qabel ma ddaħħal l-operazzjoni li damet madwar 5 sigħat u nofs. L-operazzjoni kienet ta' suċċess u dan għaliex l-ebda organu vitali ma kien intlaqat mill-bullet li ġiet sparata fid-direzzjoni tiegħu. Fil-fatt, il-Papa kien irkupra għalkemm qatta diversi xhur fl-isptar. Ftit wara li sar l-attentat fuq ħajtu ħareġ l-isem ta' dak it-terrorista Tork li wettaq dan l-att, Mehmet Aljaċka, u kien spara fuq il-Papa sentejn wara li ħarab mill-ħabs fit-Turkija għax kien qatel editur ta' gazzetta. Allegatament Aljaċka kien tqabbad mis-servizzi segreti Bulgari biex iwettaq dan l-attentat iżda din l-informazzjoni qatt ma ġiet ikkonfermata. Fis-27 ta' Diċembru ta' dik is-sena, il-Papa Ġwanni Pawlu II kien żar il-ħabs fejn kien miżmum Aljaċka u ħafirlu ta' dak li għamel, moment li jibqa' ittimbrat fil-memorja ta' ġenerazzjonijiet sħaħ.